Aktar minn 7,000 anzjan li jgħixu fir-residenzi għall-anzjani f'Malta, inklużi residenti f'San Vincenz de Paul u fi djar oħra madwar il-pajjiż, irċivew rigal speċjali tal-miliet fuq inizjattiva annwali li tiġi organizzata mill-Welfare Committee, kooperazzjoni mal-anzjanità attiva u kura fil-komunità. Ir-rigali kienu jinkludu prodotti ta' iġjene personali u kartolina tal-miliet b'messaġġ personali ta' xewqat sbieħ. Segretarju parlamentari għall-anzjanità attiva Melkin Pola Ġusgalja ħal opportunità biex flimkien mal-amministrazzjoni tal-Ministeru qasmu wkoll parti mir-rigali u offrew xewqat sbieħ tal-miliet lill-anzjani. Apparti din l-inizjattiva, il-Welfare Committee jaħdem b'mod kontinwu biex jilqa' kemm il-bżonijiet materjali kif ukoll dawk emozzjonali tal-anzjani li jgħixu fid-dar residenzjali. L-għan ta' dan il-kumitat u li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani permezz ta' proġetti li jġibu tbissima fuq wiċċhom u joħolqu memorji sbieħ speċjalment fi żminijiet importanti bħal miliet, l-Għid u jum l-Omm.